u ddim e ta' mistoqsijiet fil-Parlament Ewropew. Il-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Konrad Mizzi għal li l-kumpanija Sigrita tiegħu fil-Panama ma wara l-elezzjoni ġenerali. Dan minkejja li l-fatti kollha u d dokumenti juru li l-kumpanija Sigrita ta' Konrad Mizzi Hernville Incorporation bdiet tinfetaħ minn Nexia biti ħames wara l-elezzjoni ġenerali li għaddiet. U l-għada li l-Ministru Konrad Mitzi ħal ġurament. Um, the company was not, as uh, Ms. Metzola highlighted, set up after the election in 2013. That is completely incorrect and I've published uh, incorporation documents to that effect. Konrad Mitzi kien iffaċjad bil-mistoqsijiet mid-deputati Ewropej fostom anke dawk tal-partit tal-ħodor illi staqsal il-Konrad Mitzi kif intazel biex imex il-Kunsil tal-Unjoni Ewropea dwar l-enerġija meta u suppost tneħjilu l-portafol tal-enerġija f-mejju li Minister, how can you chair European Energy Council's meetings when you have been stripped of that portfolio in your own country because of your involvement in the Panama Papers scandal? Konrad li l-parir li kellu, li maħalx min ta' kien illi ma li ma' jweġibx dwar il-kumpanija sigrita tijaw fil-Panama u l-miljon euro mil-commissions li kien sej podġi fija iżda jitkellem biss dwar is-settur tal-enerġija. Minkejja li dokumenti kollha juru li l-użu tal-kumpanija kien għal commissions Konrad Mitzi baqa' li fetaħa għal familja I had set up a family trust and and an underlying company, and the reason for that was to actually manage family assets and investments. Id-dokumenti uffiċjali tal-Panama Papers juru li Konrad t tipoġġi l-flus f'din il-kumpanija minħabba reċiklaċ u remote gaming u ebda referenza għal familja Mistoqsijiet oħra saru mill-MPs tal-Partit Nazzjonalista David Kaza u Roberta Mezzola. Tista' tispjega lil dan il-kumitat minn fejn kienu ġejjin dawn il-miljuni, il-poplu Malti u l-Midja Maltija u dan il-Parlament ilu ħafna jiġu għarajk It seems obvious to everyone but yourself that your credibility is in existence and your presentation today immaterial. And, Minister, I must say that it is really upsetting to me that you insist on forcing not only all of Malta but now the EU Council too to pay the price for you. t tweġiba tiegħu viżibilment imbarazzat Konrad dmizzi baqa' jirrepeti li ssir odit u li se tkun qed tagħti tweġibiet neċessarji. Dan minkejja l-konferma mill-autoritajiet tal-Panama li mhux jikkollaboraw fl-investigazzjonijiet, xi ħaġa li tikkonferma li l-kumpaniji sigriti nfetħu apposta fil-Panama minħabba s-segretezza. Intant dwar dan kollu l-Partit Nazjonalista għal illi Konrad Mizzi ħarab mill-mistoqsijiet u saħan sitra arraq bl-Europarlamentari stess peress li l-odit u relevanti għax intażlet il-Panama apposta biex il-fatti Paw sigriti. L-anqas ma il-kumpanija sigrita tiegħu fil-Panama għada miftuħa. Muskat tilef kull tip ta' kontroll fuq il-ministri tiegħu. L-unika ħaġa li kapaċi jagħmel supervizjoni tagħha il-korruzzjoni temjajt il-Partit Nazzjonalista.